L-ewwel net grazzi Dr. Degej tagħna tal-li lqajt l-istedina tagħna bħala Newspoint u aċċettajt li nagħmlulek din l-intervista qasira. Bħalma ħafna minna jafu da x-xahar huwa x-xahar dedikat għall-awtiżmu, però din is-sena hija sena ferm speċjali għaliex għadha kif ġiet imnedija l-ewwel strateġija draft għall-awtiżmu u din għadha kif infetħet għall-konsultazzjoni pubblika. Aħna nafu li inti flimkien mal-Ministeru għall-Inklużjoni u l-kwalità tal-ħajja kont wieħed minn dawk in-nies li l-iktar ħdimt fuq din l-istrateġija. Però xi ħaġa li forsi inqas nies jafu li inti kont student tal-università. Allura forsi xtaqt nibda billi nsaqsik kif kien il-vjaġġ tiegħek bħala student universitarju? U forsi x'sibt li kienu l-iktar aspetti ta' sfida u dawk l-iktar ta' sodisfazzjon waqt li inti kont student hawnhekk? Mela, l-ewwel nett bonġu, nirringrazzja lilek u lil-Newspoint l-opportunità kemm lili kif ukoll f'isem il-Kunsill tal-Awtiżmu illi ħadem fuq l-istrateġija draft li se din il-konsultazzjoni. Mela, ovvjament l-Università meta kont hemm illum hemm numru ta' affarijiet li nbidlu għall-aħjar. Infatti minn hawnhekk nixtieq insellem lill-persuni fl-ADSU f'dan l-Università naf l-isforzi li jagħmlu ta' kuljum. Jiena fil-każ tiegħi dak iż-żmien id-dijanjosi tiegħi ma kienx għadha daqshekk ċara, allura anki ma stajtx nitlob ċerti support. Però naħseb l-ar ħaġa kienet il-mindset u din hija xi ħaġa wkoll nippruvaw nagħmlu permezz l-istrateġija. Li inti jekk għandek bżonn ta' support, kwalunkwe support you have to reach out. Għaliex meta jiena mbagħad studjajt barra, wasalt għad-dijanjosi tiegħi propju għaliex iva kelli il-professjonisti li sapportjawni kif hemm l-ADSU llum il-ġurnata l-Università. Imma wkoll għaliex I was encouraged also to seek out minn imħarġu d-dijanjosi. Għataw tabu kbira nħossu Malta, ovvjament l-affarijiet jinbidlu, però speċjalment fost adulti, waħda mill-affarijiet li koprejna fl-istrateġija li inti you have to seek out support. Allura mhix qed ngħid li dan huwa nuqqas minn naħa l-Università ta' Malta meta kont hemm jiena. Iva, issa l-istrutturi żviluppaw ħafna iktar u l-għarfien żviluppa ħafna iktar, imma it should also go both ways. You have to empower people biex imbagħad tkunu l-istrutturi u flimkien nistgħu ikollna support system aħjar kif hemm mill-Università. Kif semmejt tajjeb inti s-sitwazzjoni nbidlet ħafna l-aħjar. Semmejt inti l-Access Disability Support Unit illi tgħin ħafna l-istudenti speċjalment fi żmien l-eżamijiet li forsi jkollhom bżonn xi arranġamenti biex ipoġġu għall-eżami bħal kull student ieħor. Eżempju ieħor forsi huwa l-Calm Room illi hemm ġewwa Student House illi forsi toffri opportunità lil nies fuq l-ispettru tal-awtiżmu li forsi jmorru ftit ħin hemm ġew forsi away from the hustle and bustle li toffri l-ħajja studenteska. U I'm sure li hemm opportunitajiet oħra ġifieri matul is-sena illi jgħinu wkoll. Taħseb illi dan huwa biss li dal-progress sar ħabba bidla biss fil-mentalità, ħabba il-fatt li n-nies huma għandhom iktar għarfien u hemm iktar room for improvement ħansejħulu hekk. F'kull ħaġa fil-ħajja dejjem hemm iktar xi jsir. Iktar l-istrateġija inti għandek numru ta' miżuri milli hija 47 waħda maqsumin fuq 7 chapters. Allura inti fl-aħħar mill-aħħar da għandna firxa sa 2030 u dan huwa biss linji gwida ġifri fl-aħħar mill-aħħar m'hemm xejn li jżommna milli mmorru oltre. Però that being said, kif semmejt tajjeb, l-affarijiet qegħdin jinbidlu bil-mod il-mod, semmejt il-Calm Room pereżempju li hija idea tajba, hija wkoll żviluppata fuq l-aħjar prattiċi li anki jużaw pajjiżi oħra u jgħinha ħafna l-istudenti li għandhom bżonnijiet partikolari, pereżempju jisma' jkollhom sensory overload biex ikunu jistgħu jikkopjaw aħjar mal-ġurnata. Fl-istrateġija aħna użajna dan l-approach li ntużaw ukoll meta ngħadda dwar l-awtiżmu f'Malta fl-2016 tibda mill-għarfien. X'inti fl-aħħar mill-aħħar ma tistax itteklija xi ħaġa jekk ma tkunx taf dwarha, però l-għarfien waħdu mhuwiex biżżejjed għaliex l-għarfien waħdu l-ewwel inti trid tkun għarfien sura ta' nies. Għax jiena għandri mort fuq Facebook
il-bambin jaffej ossib x'ismu xi memes u tallimt minnhom, jew ta' parti tallimt minnhom. U ġdi tiġri ħafna pereżempju għandek l-argumenti ta' min jgħid il-vaccines jikkawżaw l-awtiżmu li mhu veru xejn. Jew u mod ieħor li jiena l-għarfien sibtu through proper sources, sources akademiċi pereżempju, u għalhekk infatti fil-istrateġija għandek section fuq l-għarfien. Imma dal-għarfien imbagħad irridu nillinkjaw ngħidu mela awareness, acceptance, inclusion, empowerment. Mela l-għarfien irridu nużaw sabiex naċċettaw il-persuni diversi fis-soċjetà tagħna. Infatti għalhekk l-istrateġija semmija respecting diversity, safeguarding equality. Nirrispettaw diversità u nissalvagwardjaw l-ugwaljanza. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna rridu li l-persuni fuq il-firxa wiesa ta' awtiżmu u l-familjari tagħhom ma jkunux outcast fis-soċjetà, imma permezz tal-għarfien naraw dawn huma nies bħalna bżonniethom differenti u fl-aħħar mill-aħħar kulħadd bis-support u bl-umanità neċessarja jista' the same level. Hekk ikun inklużjoni mhux sempliċement integrazzjoni, jiġifieri li we all can share in the same societal experience. U minn hemmhekk għandek l-emanċipazzjoni, l-empowerment li inti fl-aħħar mill-aħħar li semmejt iktar kmieli li kellem bżonn support, li nitlob dak is-support, imma jiena I can speak for myself. U f'kull strateġija li ssir importanti li n-nies li jiktbuha ikunu nies ukoll kwalifikati di qed tillinkja ma li għadek kif qed inti. Allura xtaqt insaqsik ukoll x'kien ir-rwol tiegħek l-ewwel nett. U iktar dwar it-tim ta' nies involuti f'din l-istrateġija x'nafu li anke kien hemm xi membri akademiċi tal-università involuti. L-importanti kien dejjem li l-awtiżmu ma narawx biss minn lenti waħda, imma minn lenti olistika. L-awtiżmu hija xi ħaġa multifaceted fl-aħħar mill-aħħar, għandek ħafna areas differenti. Allura meta saret il-liġi dwar l-awtiżmu fl-2016 li anke fir-run-up tagħha jiġifieri kien hemm kontribut minn akademiċi fl-Università ta' Malta, bħal-Prof. Sandra Zopparti pereżempju, kien ġie deċiż illi il-Kunsill dwar l-awtiżmu ikollu rappreżentanti mill-Ministeri li għandu fil-portafol tagħhom id-diżabilità, is-saħħa u l-edukazzjoni li huma tlieta mill-areas li iktar immissu magħhom x'ismu meta nkellmu dwar awtiżmu. Nagħtu l-Università l-istess ħaġa kellek ukoll dawn it-tliet areas covered dwar il-Fakultà ta' Tisħiħ Soċjali, Social Wellbeing, fi għandek ukoll il-Dipartiment tal-Istitut tad-Diżabilità, Fakultà tal-Edukazzjoni, kif ukoll il-Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija, fi għandek l-elementi ta' saħħa. Issa ridna wkoll illi jkollna feel on the ground wara l-ewwel nett rajna li Aġenzija Support li hija l-Aġenzija Nazzjonali tal-Istat li tipprovdi servizzi persuni b'diżabilità u l-Legal Service Provider f'Malta li kienu rappreżentati hemmhekk billi fejn jidħol awtiżmu għandhom numru ta' programmi, speċjalment issa l-Assessment Intervention Team li għandhom. Il-CRPD, Commission for the Rights of Persons with Disability, għaliex fl-aħħar mill-ħar regolatur nazzjonali huwa importanti li jekk hemm xi red flags il-regolatur kun jista' jitkellem, kif ukoll l-aħħar mhux li inqas importanti ħafna s-soċjetà ċivili. Allura l-NGOs differenti, imma kemm il-ġenituri li dejjem nisimgħu dwarhom, però hemm ukoll fil-liġi speċifikament li jrid ikollok mill-inqas persuna waħda fil-firxa wiesa ta' awtiżmu. Issa jiena niftakar li frigat għaliex mhux iktar. Il-liġi ma żżommx li jkun iktar, però l-problema hi biex joħorġu ċerti nies u jitkellmu. Mid-2016 law rajt bidla, infatti kien working group tal-Kunsill ta' persuni żgħażagħ u young adults fuq il-firxa wiesa ta' awtiżmu, strateġija kif palissa, pereżempju, inti għandek il-kapitlu differenti fuq areas bħal intervent bikri, u diagnosi għandek kapitlu speċifiku, ukoll fejn tidħol l-edukazzjoni, pereżempju, dawn huma kollha l-impik, huma kollha chapters għalihom. Però mbagħad li għamilna wkoll alla volja bħalissa hemm konsultazzjoni pubblika li nedejna li qiegħda hemmhekk sal-20 ta' April, diġà sal-lum sottododu kellna 132 risposta, allura nirringrazzjaw lil kull min wieġeb, però għadha hemm 8 days oħra sal-20 ta' April, jiġifieri itlu konsultazzjoni.gov.mt, proċess sempliċi qiegħda bl-Ingliż u bil-Malti, għandkom verżjonijiet tal-istrateġija li huma standard kif ukoll easy read, faċli biex taqra, u hemm formula ta' survey monkey sempliċi ħafna biex timlewha fejn inti tista' tagħti feedback fuq kull kapitlu speċifiku, kif ukoll feedback ġenerali jekk tixtiequ żżidu xi ħaġa. Issa, aħna però qabel ma minna da diġà ħriġna hemmhekk. Pereżempju, għamna laqgħa ta' service providers differenti
morna fi scale differenti, kenna autism spectrum town ukoll persuni fil-firxew ta' autismu nfushom. Għajna one-on-one ma' ħafna ġenituri kif ukoll ma' persuni fil-firxew ta' autismu. Ħafna working group għal persuni fil-firxew ta' autismu. L-Università nirringrazzja KSU nerġgħu hekk l-isforz tagħhom is-sena l-oħra kellhom numru ta' attivitajiet ismu kien diskussjonijiet kif ukoll ħarġu on campus, intervistaw studenti differenti, saqshom x'jafu dwar l-autismu, x'jaħsbu, kenna magħna persuni fil-firxew ta' autismu, dejjem tajna dak l-input hemmhekk ħalli fl-aħħar mill-aħħar aħna badna dal-feedback kollu u jekk taraw kif qasmu strateġija, kull kapitolu dejjem għalhekk l-ewwel section riassunt ta' il-feedback li ġbarna ma' stakeholders differenti. Kemm in-nies li huma fil-Kunsill based on the professional or your daily experience kif ukoll dal-feedback. U t-tieni x'ismu section ta' kull kapitlu huwa action points. Ħalli hekk aħna ridna jkun dokument ħaj, mhux sempliċement dokument li ktibnieħu sabiħ, imma dokument jirrifletti r-realtà. Semmejt element naħseb importanti ħafna fl-istrateġija illi kellimtu il-familjari ta' minu fuq l-ispettru tal-awtiżmu. U ħaġa li joġbitni f'di l-istrateġija personalment hija li semmejtu self-advocacy, ġifieri li din l-istrateġija taħdem ukoll biex tagħti vuċi l dawn in-nies issa. Kemm l-ewwel net kemm importanti li speċjalment mal-pubbliku in ġenerali li nisimgħu minn għand dawn in-nies stess. Niftakar xi snin ilu kien hemm pajjiż partikolari fejn għandhom Women's Rights Council. Xi ħaġa tajba. Però mbagħad tara ritratti minn dal-event li sar u Women's Rights Council kollhom l-irġiel. Issa, di meta inti tarid li ħaġa awtomatikament se tajtoret. Xi ħaġa mhux qiegħda f'posta. U ver għaliex biex niftaħar mill-aħħar. Ta' mhux li l-irġiel ma jistgħux ikollhom ikunu allies tan-nisa, ġildu dritti tagħhom, però inti fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti li tisma' lin-nisa, tisma' x'hu point of view tagħhom u taraw ukoll ġifieri l-pols x'inhu veru. Allura jekk meta għandek grupp partikolari fis-soċjetà li ovvjament naħarsu b'dan il-mod, m'għandux ikun hemm l-istess ħaġa wkoll għal gruppi oħra fis-soċjetà, speċjalment dawk ta' vulnerabilità partikolari, bħal persuni b'diżabilità. Per disabilità, sfortunatament Malta u anke pajjiżi Mediterrani oħra, ġiri wkoll differenti minn id-dinja, però di xi ħaġa wkoll fil-kultura tagħna. Nismu hemm xi ta' overprotection. U ġenerali mhux id-diżabilità biss, però meta jkollok persuna b'diżabilità, speċjalment bil-diżabilità ħafna drabi għadha ħarsu dejjem b'mod medikalizzat, mhux narawha biss bħala x'hemm bżonn li jiġri biex is-soċjetà tkun iktar inklusiva. Allura mingħajr ma rridu ċerti drabi dak ma nagħtux każ li qed nagħtu persuna b'diżabilità. U għalhekk tara salhom il-ġurnata persuni b'diżabilità, jkunu mal-ġenituri tagħhom, persuna oħra ma tkellimx il-persuni b'diżabilità, tistaqsi il-ġenituri x'taħseb di, xi trid di. U hija demeaning ħafna. Ejja bħala parti mit-training, inġibu persuni firxew sa' awtiżmu nfushom, autistic persons, u jagħtu il-point of view tagħhom. Għax inti taf kollox aħħar mill-aħħar, forsi qatt ma tkun tqajt ma' persuna minn minorità partikolari. Meta tiltaqa' magħha tara l-affarijiet huwa differenti. Dawn huma strateġija anke f'pajjiżi oħra, pereżempju biex tisser ir-razziżmu, tiltaqa' ma' persuna ta' kullura l-ewwel darba f'ħajtek, mhux tisma' biss dwarha fuq television. Allura inti l-detto del detto qatt ma jwassal imkien. U mod għandek professjonist li l-esperjenza tiegħu ma aħra mill-aħħar look at what you are dealing with. Dak huwa l-aħjar pass. Xtaqt insaqsik forsi ċertu perceptions ħżiena li hemm barra kif l-istrateġija ħadd indirizzhom. U t-tieni nett forsi x'tib ta' għajnuna hemm preżentament għal xi ħadd li għadu kif ġie diagnosed pereżempju llum il-ġurnata. Mela, biex aħna ndiljaw ma' issues ta' awareness hemm bżonn iktar xogħol, l-istrateġija din insemmija, inti għandek entitajiet bħas CRPD pereżempju jagħmlu disability equality trainings, allura immorru għand employers differenti, dipartimenti tal-gvern, pulizija pereżempju, u jagħtu disability etiquette training u general disability awareness training l-entitajiet. Kif tal-awtiżmu kont konna CRPD biex ikun hemm focus iktar. U anke diġà bdejna konna fis-snin passati ma' xi entitajiet differenti bħal Mother Day Hospital pereżempju through CRPD fejn kellhom training speċifikament fuq awtiżmu. Kellhom xi videos, kellhom kemm ġenituri kif ukoll persuni fuq firxew ta' awtiżmu. Però fl-aħħar mill-aħħar hemm bżonn ta' pjan. U fatt l-istrateġija għalhekk issemmi fl-ewwel kapitolu mela ħanaraw stakeholders, ħanittargetjaw u ħan nibnu iktar għarfien.
materjali jeżistu, għarfin jeżisti, però għandek bżonn iktar ta' multiplier effect. Allura din hija waħda mill-affarijiet fejn irrid naħdmu ma' stakeholders inkluż mill-Università ta' Malta wkoll għax fl-aħħar mill-aħħar qegħdin kemm traw studenti da fl-aħħar mill-aħħar ix il-karriera tagħhom se jiddejjaw biex ma ma' persuni fil-xewsa ta' awtiżmu, kif ukoll speċjalment dawk il-fakultajiet tal-edukazzjoni, tal-mediċina u kirurġija fejn inti għandek għax tobba jew edukaturi da fl-aħħar mill-aħħar se jkollhom iktar possibilità ta' kuntatt dirett ma' persuni fil-xewsa ta' awtiżmu, sija fil-klassi, sija bħala pazjent. Allura għalhekk aħna rridu dawn targeted collaborations. Issa inti saqsejtu wkoll dwar il-servizzi li hemm għal persuni kollha kif ġej diagnosed. Mela, li hemm tajjeb MCDU ovvjament id-dejjem kien il-go-to għax inti fl-aħħar mill-aħħar speċjalment meta għandek tfal żgħar għandhom sistema li tiġi tinbena tul is-snin u għandek ukoll ċerti elementi ta' support u referrals. Ovvjament dejjem il-proċess qed jimprovja u da fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti li nifokkaw ukoll fuq CDAU u nsaħħuha kif hemm bżonn. CDAU servizzi oħra pass-SIPS ukoll nisemmew ukoll fis-strateġija f'kapitlu 2. Issa huwa importanti wkoll però li naraw aġenzija support l-isforzi tagħhom f'dan ir-rigward. Aġenzija support għandhom dipartiment speċifiku assessment and intervention, dak huwa importanti ħafna għax li rridu nagħmlu huwa fl-ambitu aktar wiesa ta' diżabilità qegħdin naħdmu anke tal-Ministeru fuq dak li ndhom lifelong support plans. Li inti persuna tista' tagħmel diagnosi mill-puntu di vista funzjonali mhux biss mediku. Imma issir meta ssir inti tagħmel x'ismu tara x'inhuma s-service needs dik il-persuna at any point u tista' tissapporta il-persuna along the life plan. Issa ovvjament fih tal-koncept tal-awtiżmu aħna dana nixtieq nenfasizzaw fih tal-awtiżmu. Però inti jista' jkollok persuni li għandhom ukoll kondizzjonijiet oħrajn, donijiet oħrajn, u dawn huma ever changing. Allura m'iniex qiegħed ngħid isma' solvejna kollox għax ovvjament se jkun hemm bżonn li nibdu iktar. Però aġenzija support li fuq il-Konsill ukoll huwa tajjeb li naraw li għandhom strutturi ġodda issa ħalli we'll be able to link to them biex ikunu nistgħu nagħtu servizzi ħafna aħjar fejn jidħol diagnosi. Nixtieq insemmi wkoll illi se jkun hemm launched eventwalment ukoll strateġija dwar child screening u allura f'dan ir-rigward ukoll se jkun ċerti elementi li jistgħu jkunu ta' benefiċċju anki għal dan il-proġett. U kif qed inti l-bżonnijiet dejjem jinbidlu, ġifieri l-istrateġija l-kemm inkitbet at one point in time dejjem trid tadatta ruħha qisha r-realtà li qed ngħixu. Definitely. Però jiena minn dak il-lat, l-ewwel nett nagħti l-kelma tiegħi li anki sakemm nkunu fitmunina kif dejjem għamilna fil-passat, reaching out to stakeholders, reaching out to beneficiaries, se nibqgħu nagħmluha biex il-polls nibqgħu nisimgħuha dejjem. Min-naħa l-oħra għandi l-konfidenza sħiħa fil-membri differenti tal-Kunsill li minnhom nixtieq nirringrazzjahom kemm dak passati kif ukoll dawk preżenti. Permezz l-ekspertiż tagħhom, jiena ċert illi x'ismu se jkollna l-overview neċessarja biex naraw li l-istrateġija nippilotawha sew u twassalna fejn għandna naslu. Nawguralkom ħafna għax naf li kien hemm ħafna xogħol involut li ma kienx ma tiktibix millum għal strateġija, ġifieri hemm ħafna steps involuti u xogħol ta' ħafna nies. Nixtieq nfakkar il kulħadd li biex iħalli l-feedback tiegħu sal-20 ta' April. Issa nipprovdulkom il-links fil-video. U finalment grazzi għal qarrija ta' Newspoint tal-li segwejtuna. Grazzi ħafna. Illum hija ġurnata importanti ħafna għal dawk li b'xi mod jew ieħor ħadmu jew inkella għandhom persuni qrib tagħhom li għandhom l-awtiżmu. Bħala Ministeru, bħala Gvern idejna għal konsultazzjoni pubblika din l-ewwel strateġija ta' pajjiżna fuq l-awtiżmu. Irridu naraw li dan id-dokument illi fassalnieh flimkien mal-stakeholders issa ngħaddu għal fażi li jmiss li nkomplu nirfinawh. Aħna nemmnu li d-dokument li qed jippreżenta pajjiżna huwa dokument aktar rik meta mqabbel ma' dak ta' pajjiżi oħra. Għaliex filwaqt li n-numru ta' pajjiżi fosthom Spanja jħarsu lejn l-awtiżmu mill-aspett mediku biss, Malta tħares lejn l-aspett mediku imma wkoll tifrex fuq diversi setturi, meta t-tifel jew it-tifla tikber, meta tmur l-iskola, imma wkoll meta tasal għal fażi ta' adult. Nemmnu illi dan id-dokument se jkun verament qed jixpruna aktar diskussjoni biex finalment nersqu għal dokument illi jwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar kemm għat-tfal bl-awtiżmu kif ukoll għall familji tagħhom.